Unselmilkom, jien Lorjana Brinkat, nagħtikom merħba l-ġimgħa ta' Kamra Sportiva, il-programm li jżommkom aġġornati fuq il-programmi kollha li dan in-netwerk ser joffrilkom matul din il-ġimgħa. Illejla sejrin niraw xi programmi qed nippreparawlkom għall-perjodu bejn l-4 u d-9 ta' Novembru li ġej. Il-ħadd wara nofsinhar għal ħabta ta' tlieta joħroġ episodju rrekordjat mis-sensiela Mix Zone fejn matulu ser nisimgħu ir-reazzjonijiet tal-konfronti Fulham kontra Manchester United minn Oliver Scicluna u Atalanta kontra Inter mill-editur Antonello Abela. L-editur Antonello Abela jerġa' jirritorna fuq l-iskreens tagħna l-ħadd filgħaxija hekk kif ftit mumenti wara l-Grand Prix ta' Sao Paulo tal-Formula 1 u ser ikun qed jagħti r-reazzjoni tiegħu għal dak li ser inkunu rajna f'din it-tiġrija. Waqt programm ieħor mis-sensiela Mix Zone fejn jidħol futbol ikollna l-analiżi ta' żewġ logħbiet oħra li ser ikunu Milan kontra Udinese ma' Joseph Magri u l-logħba tal-ġimgħa fil-Premier League Ingliż. Newcastle United kontra Arsenal ma' Kerch Kempri. 6 ta' Novembru fit-8:30 Mix Zone jirritorna bil-kummenti tal-logħbiet Luton Town kontra Liverpool FC ma' Kopajt Chris, Roma kontra Lecce ma' Karl Parnis u Fiorentina kontra Juventus ma' Mark Kempri. 8 ta' Novembru, Mix Zone jidħol fix-xena ftit mumenti wara tmiem il-logħbiet mill-UEFA Champions League li ser ikollna dakinhar. Il-logħbiet li ser niddiskutu f'xandira diretta ser ikunu Copenhagen kontra Manchester United ma' Brady Buġejja u Red Bull Salzburg kontra Inter mal-editur Antonello Abela. Il-programm jibda l-ħabta tal-11 u 10. Il-ħamis fid-9 ikollna programm ieħor mis-sensiela Mix Zone. Matul dan il-programm ser niddiskutu żewġ logħbiet oħra mill-UEFA Champions League li huma l-Arsenal kontra Sevilla ma' Kerch Kempri u Milan kontra Paris Saint-Germain ma' Joseph Magri. U l-konfront li Roma ser ikunu għadhom kemm temmew għand Slavia Praga mill-UEFA Europa League flimkien ma' Karl Parnis. Infakkarkom biex titlu fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna fuq il-YouTube, il-Kamra Sportiva, fejn hemmhekk ser issibu l-videos kollha li joħorġu minn ħin għal ieħor fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Sakemm nerġgħu niltaqgħu bħalhom ġimgħa għal programm ieħor ta' din is-sensiela jiena Lorjana Brinkat ma fadalli xejn xi nżid ħlif nirringrazzjakom talli segwejtu dan il-programm u nsellmilkom.